Fi frar tal-2011, il-Kumitat ta' kontra t-Tortura tal-Kunsill tal-Ewropa kien ippubblika rapport ta' 80 paġna dwar Malta. Rapport li kien qal lill-Gvern Malti li l-kredibilità tal-ġlieda kontra trattament ħażin tal-immigranti tkun imminata kull darba li uffiċjali responsabbli minn abbużi ma jinżammux responsabbli ta' emilhom. Xarejn wara l-eks Ministru Karmifsud Bonnici għamel propju l-kontra. Dan fil-każ tal-immigrant Niġerjan li spiċċa miet wara li ħarab miċ-ċentru ta' detenzjoni. Kien il-ġurnal Illum li żvela l-kontenut ta' dan ir-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa. Issa li kien żvelat dan ir-rapport sar magħruf ukoll li meta ordna biex ma jittieħdux passi dixxiplinari kontra uffiċjali li kienu responsabbli għal ħarba ta' 6 immigranti irregolari, l-eks Ministru Karmifsud Bonnici mar kontra rakkomandazzjoni li saret lilu mill-Kumitat ta' kontra t-Tortura tal-Kunsill tal-Ewropa. Dan il-każ kien seħħ bejn il-lejl tas-16 u 17 ta' April u l-Logotenent Kurunell Brian Gatt li dak iż-żmien kien imexxi ċ-ċentri ta' detenzjoni kien irrakkomanda li jittieħdu passi dixxiplinari minħabba negliġenza u traskuraġni. Huwa talab lill-uffiċjali li kienu xogħol sabiex jagħmlu stqarrija iżda dawn irrifjutaw. Il-Logotenent Kurunell Gatt rid ikaċċi lil dawn l-uffiċjali iżda l-eks Ministru Karmifsud Bonnici kien taħt direttiva biex l-affarijiet jibqgħu kif kienu. L-attitudni ta' Karmifsud Bonnici tmur ukoll kontra l-konklużjonijiet tal-inkjesta li kienet saret dwar il-mewt tal-immigrant minn Niġerja. Din kienet irrimarkat li għandhom jiġu nfurzati ir-regoli ta' dixxilpina u sigurtà u fejn dawn ma jiġux obduti għandhom jittieħdu passi immedjati. L-inkjesta kienet saħqet li n-nuqqas ta' passi immedjati jista' jindika li kollox jista' jgħaddi.